Matul is-sena kollha kull nhar ta' sibt filgħodu min jgħaddi minn triq il-kosta f'Baħar iċ-Ċaq jaf jinnota ammont ta' żwiemel jowmu. B'mod speċjali fis-sajf dawn ikollhom nies jowmu magħhom. Din inizjattiva tal-RMJ Horse Rescue and Rehabilitation tas-Siġġiewi li jieħdu ħsieb żwiemel li jkunu rtiraw ħafna drabi mit-tiġrijiet. Bħalissa hemm 80 żiemel fil-kura tagħhom, ħafna minnhom il fuq minn 20 sena. Staqsejna lil Corinne Farrugia jekk il-baħar u l-hawn u mhix ta' benefiċċju għaż-żwiemel. ħafna miż-żwiemel jieħdu gost jinżlu l-baħar, il-maġġoranza jowmu sew, ġifieri kif qed tarawhom bħalissa żwiemel qegħdin fil-baxx, ġifieri fejn jelaħqu b'saqajhom, però meta ġieli nġibuhom bħala għallahom bħala exercise nagħmluhom anke l barra ġifieri fejn jinqataw mill-art u l-maġġoranza taż-żwiemel huma tajbin ħafna, ġifieri jħobbu jowmu ħafna. Il-baħar huwa tajjeb għalihom kemm bħala eżerċizzju, ma anke bħala terapija, speċjalment ikollna xi żwiemel li jkunu ftit imweġġajn, li ma jkunux jistgħu jieħdu x-xogħol fuq l-art, il-baħar jisu jevita dak id-damdim li jieħdu fuq l-art. Corinne Farrugia spjegat li din l-inizjattiva li permezz tagħha tfal u adulti jistgħu jowmu ma' żwiemel niżlet tajjeb ħafna man-nies. Aħna matul is-sena kollha nagħmlu ħafna fundraising activities, ovvjament però fis-sajf l-iktar waħda li tkun popolari hija din ħabba sħana x'anke żwiemel ma jbatux u għan-nies hija esperjenza li ħafna nies qatt ma jkunu għamluha li jowmu biż-żwiemel u apparti li l-esperjenza li jieħdu hawnhekk imbagħad jieħdu ritratt bħala tifkira li jibqgħu jżommuh. Corinne Farrugia komplettajt li xogħol l-RMJ Horse Rescue and Rehabilitation u li kemm jista' jkun jgħin żwiemel ġejjin minn oqsma differenti, iżda ħafna drabi jkunu żwiemel li jkunu rtiraw mit-tiġrijiet u s-sidin tagħhom ikunu jixtiequ jagħtuhom irtirar xieraq. Spjegat li huwa għalhekk li għajnuhom isibu postijiet tal-irtirar ta' żwiemel l-Ingilterra. Corinne Farrugia qalet li kull xahar jintbagħtu 9 żwiemel biex jirtiraw l-Ingilterra.